L-eks Ministru Nazzjonalista Azzopardi tilef Libell li fetaħ lill-Ministru Owen Bonnici dwar l-iskandlu tal-art Tal-Lowenbrau li fost oħrajn ġab ukoll il-kundanna tal-Awditur Ġenerali. Il-każ imur lura li għannar ta' sentejn ilu meta Azzopardi fetaħ Libell lill-Ministru Bonnici wara li qal li ħassu mal-affamat b'fatti ġodda illi Bonnici żvela dwar l-investigazzjoni li kien għamel l-Awditur Ġenerali dwar it-trasferiment tal-art f'Qormi. F'konferenza stampa l-Ministru Bonnici kien żvela informazzjoni ġuramentata li Żaren Vassallo mar jiltaqa' ma' Azzopardi u qallu li se jfittxu kompromess. Dakinhar Bonnici żvela li l-kompromess kien li jinħatru 3 periti li stmaw l-art bil-valur tal-1990 u mhux bil-valur tas-suq ta' meta seħħ it-trasferiment. Dan bil-konsegwenza li l-poplu Malti ħa kumpens baxx ta' ftit aktar minn 700,000 euro għal 25 tonna ta' art. Il-Qorti qalet li Azzopardi naqas milli jtella jixed lil Żaren Vassallo biex jiġħad dak li kien qal bil-ġurament. Lanqas ma tella l-Qorti lill-eks Ministru illi kien iddikjara li kieku l-fajl ġie qudiemu kien jibatu għandu. Il-Qorti qalet li l-Ministru Owen Bonnici għamel il-kummenti tiegħu bbażati fuq xhieda mogħtija bil-ġurament illi ma ġiet bl-ebda mod miċħuda minn Vassallo. Il-Qorti nnotat ukoll ix-xhieda li ta' Albert Mamo fi kliema persuna rispettabbli ħafna fiċ-ċivil li fix-xhieda tiegħu stqar li kien il-Ministru Azzopardi li ċempillu dwar il-każ. Fis-sentenza jingħad mir-rapport tal-Awditur Ġenerali huwa ċar li meta ssir referenza għal Minister MFCC tali referenza hija għal Minister MFCC the Honorable Dr. Azzopardi. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li s-sentenza tal-Qorti tfisser li l-argument tal-Ministru Bonnici u tal-Partit Laburista kienu korretti għax imsejsa fuq dokumenti inkluż ix-xhieda ta' Żaren Vassallo li minn dan id-dil kien l-aktar li mar tajjeb. Qal li Azzopardi ma baqalux fejn idur u għandu jgħid minnu fih jekk hux se jerfa' r-responsabbiltà politika kif talbu l-Awditur Ġenerali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.